Sur Galja, fiex laqtek il-ktieb dwar il-rewixxa tal-irsira biex traduċejtu mit-Taljan għal-Malti? Waħda me raġunijiet kienet il-suġġett fih nifsu. Kienet ġrajja xi ħaġa li qatt ma stamat qabel, allura speċi il-suġġett fih nifsu attira li attenzjoni. Kif taf fil-fatt il-ktieb jitratta fuq il-komplott, fuq konġura li saret minn Mustafa al-Baxata Rodi u l-Sira Musulmani li kella twassal biex jinqatel il-Gran Mastru. Kien il-Gran Mastru Pinto. U mbagħad kien ippjanat illi it-torok jieħdu f'idejhom il-kontroll tal-gżira. Il-rakkont fil-fatt jixħed dell-ikra fuq il-Gran Mastru fis-sens speċjalment bil-mod kif kienu ġew kastigati dawk li kienu involuti fil-konġura. Tajjeb, kienu ġifieri torturi u mod diżuman insomma kif ġew ikkastigati. U f'dan is-sens ġifieri hemm dell-ikra fuq il-Gran Mastru fuq l-ordni. Il-ġraja toħodna għas-sena 1749. Kienet ġraja unika fl-istorja tal-ordni, għax kif għatlek it-tir prinċipali tagħha, l-għan prinċipali tagħha kien li jinqatel il-Gran Mastru. Kienet ġraja unika fl-istorja tal-ordni. Unika fl-istorja tal-ordni f'Malta u fl-istorja ta' Malta. Daw il-punti attiraw l-attenzjoni tiegħi biex wasluni ħalli nagħmel tradizzjoni. U mbagħad barra minn hekk meta jiena kont taħal ta' tradizzjoni kont naf illi il-ktieb kien għadu ma ġiex tradott, ġifieri rid nagħmel xi ħaġa ġdida fis-sens.